30 ta' jannar, San Mutjen Mari, religjus, għex bejn l-1841 u l-1917. Luigi Giuseppe twilet f'Milet fil-Belġju, il-ġenituri tiegħu li kienu ħaddima foqra tawh edukazzjoni reliġjuża profonda. Ta' 15-il sena iddeċida li jingħaqad mal-Kongregazzjoni ta' San Juan Battista de la Sal li ftit qabel kienu fetħu skola qrib id-dar tagħhom. Fl-ewwel ta' Lulju tas-sena 1871 beda in-novizzjat u biddel ismu f'Mutjen Mari. Meta temm in-novizzjat kien iddestinat biex jibda karriera ta' għallim u kien mibgħut fi Brussell imbagħad fil-kulleġġ ta' Malonne. Meta ġi biex iġeddet il-voti temporani, il-Kunsill tal-Komunità derlu li ma kienx adatt biex ikompli fil-vokazzjoni billi ma tantx kien jinqala biex jgħallem. Imma mbagħad aċċettawh wara li iddefendih brader sieħbu. Sadan it-tant Mutjen Mari speċjalizza fil-mużika, għalhekk qabduh biex jgħallem lil dawk li kienu se jibdew dan is-suġġett. Imma l-vera vokazzjoni ta' Mutjen Mari kienet li jgħallem il-katekiżmu, talab u ngħata l-permess li jibda korsijiet katechetiċi fost l-istudenti tal-kulleġġ. Kien jagħti għalhekk dawn il-lezzjonijiet għal ħafna snin, kull nhar ta' sibt. Il-ħajja tiegħu ta' talb u komunikazzjoni ma' Alla kienet il-bażi tal-qdusija ta' brader Mutjen Mari. Kien bniedem jitlob bla waqfin mill-Ewkaristija u mid-devozzjoni lejn il-Madonna kiseb il-qawwa u d-determinazzjoni li kellu bżonn biex jeleb id-diffikultajiet ebsin li ntaqa' magħhom u biex jimxi l quddiem fil-ħajja ta' qdusija. Kellu mħabba mħeġġa lejn il-Madonna u qiegħed lilu nnifsu taħt il-ħarsien matern tagħha. F'Novembru tas-sena 1916, fl-eqqel tal-ewwel Gwerra Dinjija, kien ordnat mit-tabib biex jieħu perjodu ta' mistrieħ. Saħħtu kienet marret lura ħafna. Mutjen Mari ħejja ruħu għall-mewt bl-aħħar sagramenti u miet nhar it-30 ta' Jannar 1917, ta' ftit aktar minn 77 sena. Il-qaddis Papa Pawlu VI iddikjaraħ bejatu fis-sena 1977 u kien iddikjarat qaddis mill-qaddis Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fl-1989. Dan li ġej huwa diskors mill-omelija fil-jum tal-kolonizzazzjoni ta' brader Mutjen Mari. Illum il-Knisja tonora bniedem reliġjuż speċjali ħafna u sempliċi ħafna. Matul ħajtu huwa wetta r-rieda ta' Alla fil-pront, fidil lejn id-domanda u s-sagrifiċċji personali li titlob ir-regola, San Mutjen Mari kellu l-kobor ta' min u omli. Matul is-60 sena ta' ħajja reliġjuża li ju għex fl-isfond, huwa ippratika r-regola tal-brothers tal-iskejjel insara b'ġenerożità kbira. Għalih xejn ma kien aktar importanti mill-ubbidjenza, xejn ma kien jagħmlu ferħan daqs il-faqar, xejn ma kien daqshekk urġenti daqs l-obbligi tal-ħajja komuni li jilqa lill-istudenti jew lil xi ħadd ieħor li jaffiċinah. Huwa kien lejali lejn il-kompiti kollha li ġew fdati lilu. U jum wara jum taħajtu l-mulej mingħajr riservi li kienet saret naturali għalih. Għallim tal-mużika u tal-arti, brader Mutjen iddedika ruħu għall-bosta servizzi li kienu meħtieġa fl-istituzzjoni ta' skola kbira u f'kull waħda minnhom il-preżenza ta' Alla kienet iddawlu b'mod kostanti. Is-sens tiegħu ta' talb impressjona lill-brothers u lill-istudenti tiegħu sal-punt fejn ġi msejjaħ il-brother li jitlob dejjem. Bil-rużarju f'idejh huwa dejjem kien jinvoka lill-Verġni Mbirka, kif jurina kliemu stess, biex tikseb unjoni intima mal-mulej tagħna hu il-Mogħdija ta' Marija fejn m'hemm l-ebda teba jew del li jistgħu jżommuk fi triqtek lejn Ġesù.
il-messaġġ tiegħu ma ġiex espress f'termini ta' erf fejnejn id-dinja. Huwa wera lill-brothers lill-għalliema u lill-żgħażagħ il-veru sinifikat ta' ħajja u mill-ment offruta. Huwa ħares lejh innifsu bħala dajjef u fqir u dan għamlu karitattiv lej kull min kien jafdaħ bl-uġieħ tiegħu. Ejjew nirringrazzjaw lill-Alla u nitolbu lill-Sammu Tjemmari biex juri lill-għalliema ta' żminijietna, biex jitalmu kif għandhom jakkumpanjaw lill-żgħażagħ fil-vjaġġ tagħhom tal-fidi, sabiex huma jiftħu għalihom is-sbuħija tal-messaġġ tal-Vanġelu u jistednuhom iġeddu bla waqfien il-konverżjoni tagħhom mitluba minn Kristus Salvatur u biex jieħdu sehem attiv fil-ħajja tal-Knisja. Dan li ġej huwa parti mid-diskors tal-Papa Franġisku waqt laqa mid-dinja tal-iskola Taljana. Ingħata fl-10 ta' Mejju tas-sena 2014 jgħid hekk. Għaliex inħobb l-iskola? Se nipprova ngħidilkom. Għandi ġbija. Hawnhekk smajt li l-wieħed ma jikbirx waħdu, li dejjem hemm xi ħarsa li tgħinek tikber. U jien għandi ġbija tal-ewwel għalliema tiegħi. Dik il-mara dik it-teacher li ħadtni taħt ġwien ħajja meta kelli 6 snin fl-ewwel livell tal-iskola. U mbagħad mort inżura tul ħajjita kollha sa meta ħallietna fl-età ta' 98 sena. U din il-fakra tagħmilli tajjeb. Inħobb l-iskola għax dik il-mara għallmitni nħobba. Din hija l-ewwel raġuni għaliex jien inħobb l-iskola. Imbagħad inħobb l-iskola għax dik teduka għas-sewwa għat-tajjeb u għas-sabieħ. Dawn it-tlieta jmorru f'daqqa. L-edukazzjoni ma tistax tkun newtra, jew hi pożittiva jew negattiva, jew tagħti jew tfaqqar, jew tgħin lill-persuna tikber jew addirittura tista' tikkorrompija. Jekk ħaġa hija vera hija wkoll tajba u sabiħa, jekk hija sabiħa hija tajba u vera. Jekk hija tajba hija vera u sabiħa. U flimkien daw l-elementi jgħinuna nikbru u jgħallmuna nsiru nħobbu l-ħajja, anki meta ma nkunux f'sikkitna anki f'nofs il-problemi. L-edukazzjoni vera tenna nsiru nħobbu l-ħajja, tiftħinna quddiemna il-milja tal-ħajja. U fl-aħħar ngħid li l-iskola ma nikzbux biss għarfien kontenut imma nitalmu wkoll drawwiet u valuri. L-edukazzjoni tingħata biex isiru magħrufin tant affarijiet, jiġifieri tant kontenuti importanti biex nidraw ċerti drawwiet u anki biex inħadnu il-valuri u dan huwa importanti ħafna. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Sammu Tien Marì għall-ġenituri, għall-liema, kull min jaħdem fl-iskola u għall-istudenti kollha, fil-waqt li nirringrazzjaw lill-Alla ta' tant għall-liema li verament iħobbu lill-istudenti tagħhom u jaqdu dmirijiethom sew u mill-qalb. Talba. Mulej Alla, għamel lil-ħajja u xxieda ta' brater Mutjen tnebbaħna biex nejxu aktar fidili lejn is-sejħa tiegħek, biex nimxu fil-preżenza tiegħek u nikbru fil-qdusija. Wassanna biex niskopru s-sempliċità tal-Vanġelu u nejxu ħajja ta' apprezzament u ta' ringrazzjament ma' Ġesu l-liben tiegħek. Amen.